Il-Pulizija arrestat ir-raġel li allegatament għamel teddida mad-dar tal-familja tal-Kummissarju Ewropew Helena Dalli. Jirriżulta li ż-żagħżugħ bl-isem ta' Travis Xwiereb ta' 30 sena ġie arrestat minn Dallu stess f'Santa Venera it-tnejn wara f'sinar, skont rapport fil-ġurnal In-Nazzjon. Huwa attwalment qed jinżamm taħt arrest fl-Isptar Monte Carmeli. Aktar kmieni din is-sena, il-Pulizija resqet lil Xwiereb il-qorti mixli li wettaq fastidju fuq mara wara li jagħmel kuntatt magħha permezz tal-mezzi soċjali beda jsus warajha waqt li wkoll ħallila bosta legali quddiem ir-residenza tagħha f'Ħalbalzan. Sorsi li tkellmu ma' TVM ukoll sostnew li Xwiereb kien jiffastidja lil diversi personalitajiet fil-qasam tat-televiżjoni. Il-każ dwar il-familja Dalli seħħ fil-31 ta' Lulju u minn filmati mill-kamera tal-CCTV tar-residenza personali tal-Kummissarju Ewropew, ir-raġel jidher jpoġġi vażett bil-pjanta tal-ħaxixa flimkien ma' nota li tgħid darb'oħra inkun preparat b'xi ħaġa tfal. Tidher ukoll il-vettura tiegħu.